Brillanti single. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Il-lukanda Westin Dragonara Resort San Ġiljan għamlet investiment ta' madwar 50 miljun euro. Dan ħareġ waqt żjara li għamel fl-istess lukanda il-Prim Ministru Robert Abela fejn kien akkumpanjat mit-tmexxija tagħha li spjegatlu x-xogħol li sar biex din il-lukanda kompli tittejjeb il-kwalità tal-prodott u s-servizz li toffri lill-klijenti tagħha. Il-General Manager tar-Resort Michael Camilleri Kamski fisser lill-Prim Ministru l-investiment kontinwu l-inizjattivi sostenibbli li qed isiru fost l-oħrajn b'sistema ta' reverse osmosis li tipproduċi l-provvista tal-ilma kollha meħtieġa l-lukanda u tagħmir energy efficient biex tonqos id-dipendenza fuq il-fuels li jniġġsu l-arja. Il-Prim Ministru nnota kif dan l-investiment huwa eżempju ta' sinerġija li teżisti bejn il-Gvern u s-settur privat li qed jimpenjaw irwieħhom biex joffru prodott turistiku li jattira t-turiżmu ta' kwalità ogħla. U meta tara l-privat jinvesti b'mod daqstant b'saħħtu, meta tara s-sinerġija illi hemm mal-viżjoni tal-Gvern illi nimxu lejn turiżmu ta' kwalità għolja, għax fl-aħħar mill-aħħar dal-investimenti fisser illi bis-saħħa tiegħu nistgħu nattiraw turisti ta' kwalità aħjar. Inqas nitkellem dwar turisti biss, nitkellem dwar il-mijiet jekk mhux eluf ta' Maltin illi jiġu f'din il-lukanda ta' kull ġimgħa iqattaw weekend break hawnhekk, jiġu jieklu hawnhekk, jiġifieri mhux biss investiment li sar għat-turisti imma wkoll għall-poplu Awċi u Malti. Dr. Abela sostna kif bekk dan l-investiment juri l-fiduċja tal-investituri li jibqgħu jinvestu f'pajjiżna. Kien hawnhekk li nnota l-ħtieġa biex il-Gvern jibqa' jimxi f'din id-direzzjoni biex flimkien mal-qasam privat jolli l-livell tal-ekonomija Maltija. Il-Prim Ministru stqar kif waqt li kienet jiltaqa' mal-ħaddiema f'din il-lukanda spikat il-miżura ta' tnaqqis fit-taxxa ta' dħuli li beda igawdi minnha kull impjegat sa mill-ewwel tas-sena. Tħaddidna dwar il-mod kif mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena is-salarju tagħhom telal fuq għax fadal aktar flus fil-but tagħhom bis-saħħa tat-tax cut illi l-ewwel 1,000 euro ta' kull xahar għal dak li huwa qlieħ mhumiex se jiġu ntaxxati. Jiġifieri m'hemmx imqar ċenteżmu wieħed ta' taxxa fuq l-ewwel 1,000 euro fix-xahar, dak iħalli ħafna disposable income aktar fil-bwiet tal-familji tagħna. Hawn fakkar kif din il-miżura kienet proposta li tinjetta 66 miljun euro fl-ekonomija, iżda tnaqqis imħabbar se jħalli 140 miljun euro fil-bwiet tan-nies. Dr. Abela temm jgħid li din il-miżura se tkun qed tissarraf bżieda fil-produttività tal-ħaddiema.